Il-mediċina warfarin tintuża minn pazjenti li jkollhom bżonn jirregolaw il-ħxuna tad-demm. Fl-aħħar ġimgħat dawn il-pilloli kienu ta' spiss out of stock mill-isptar Mater Dei u mill-ispiżeriji tal-għażla tiegħek u l-pazjenti lanqas biss qed isibu minn fejn jixtruhom. Waqt programm fuq Radio 101 li preżenti għalih kien hemm id-deputat nazzjonalista tabib Franz Agius, anzjan ta' aktar minn 80 sena ilmenta mill-inkonvenjent li qed jgħaddi minnu biex isib din il-mediċina. Qal ukoll li meta jmur għand l-ispiżjar tal-għażla tiegħek qed jibgħatuh għall-warfarin fiċ-ċentru tas-saħħa fil-Florjana. Issa aħna ġiġanzjana fuq 80 sena ma nistax immorru noqogħdu nintilfu Fuljana taf inta skarreġ kbira għalina. Din darba ġratlek sinjur jew xi ħaġa rekurrenti? Xi 6 ġimgħat kemm ilha nieqsa warfarin. Kull darba mmur u kull darba narġa' niġi f'appuntament ieħor neħdulna d-demm biex jerġgħu jagħmlulna t-test. Sintendi. Jerġgħu jurdnana l-warfarin u waqqas insibu nixtru. L-anzjan appella l-soluzzjoni immedjata biex il-ftit warfarin li jkun hawn jitqassam mod li jkun jista' jintlaħaq minn kulħadd. Intant One News irċieva telefonata oħra mingħand anzjan li qed issiba diffiċli biex tixtri d-doża tal-warfarin għar-raġel tagħha. Kien għandi r-raġel ilu fuq il-warfarina 25 sena għax għamel l-operazzjoni tal-valv fl-Ingilterra u ilu jgħix biha issa qed inimmorru tal-5 biss sibna u jkollu bżonn 8 and a half, mhux dejjem l-istess doża. U kull darba morna l-ispiżjar tiegħek m'għandniex biex nixtrihom laqqas ma sibna. Issa ma nafx ħanaqbdu nagħmlu. L-anzjana qalet li b'dan in-nuqqas ħajjet ir-raġel tagħha qiegħda fil-periklu. Kull darba jteħħ karta mmorru Mater Dei u Mater Dei għallu m'għandniex. Għallu mur fittex fl-ispiżerijiet ċempilna l-Mosta, ċempilna l-Gżira u mbagħad ċempil traħal ġdid u qaltlu iva u tagħtu għal-ġimgħa biss. Ma jistax kun dak ħajtu dak jekk ma joħodhomx imut għax il-valv jingħalaqlu. Għal mistoqsijiet ta' One News il-Ministeru tas-Saħħa qal li din il-problema ġejja minn diffikultajiet relatati mal-ingredjenti li bihom issir il-mediċina. Fil-waqt li qal li dawn huma ċirkostanzi li ħadd m'għandu kontroll fuqhom, il-Ministeru spjega kif is-Central Procurement and Supplies Unit għamlet ordni tal-warfarin il-ġimgħa li għaddiet.